Kieku ma kienx għall-għajnuna tal-gvern matul il-pandemija kieku diversi nies kienu jispiċċaw bla xogħol u dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Saħqedda l-Assoċjazzjoni Maltija tas-Sidin tal-Lukandi u tar-Ristoranti l-MHRA flaqa mad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li kieku ma kienitx l-għajnuna tal-wage supplement ir-reperkussjonijiet kienu jkunu ferm qar. Minnaħa tiegħu deputat mexxej Daniel Mikallef innota kif minkejja dawn l-isfidi il-ġid nazzjonali matul is-sena li għaddiet xorta waħda kien jisboq dak tal-2019, jiġifieri is-sena ta' qabel il-pandemija. L-MHRA laqet ukoll il-proposti tal-Partit Laburista fis-settur turistiku fil-waqt li għamlet xi proposti oħra. Fost is-36 proposta ntiża biex isaħħu s-settur turistiku hemm it-tnaqqis fit-taxxa ekwivalenti għal 30% tal-ispejjeż sabiex il-lukandira jagħmlu investiment ġdid jew rinnovar f'lukandi. Jakkumpanjaw li deputat mexxej f'din il-laqgħa kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-kandidata Laburista Fiona Borch Lewis. F'laqgħa separata mal-Kunsill tas-Sigurtà fit-Toroq, id-deputat mexxej Daniel Mikallef semma x'hemm bżonn isir biex jonqsu l-inċidenti fit-toroq f'pajjiżna. Min-naħa tagħhom ir-rappreżentanti tal-Kunsill innutaw kif għall-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-Kunsill fl-aħħar budget il-Gvern alloka l-flus sabiex ikun jista' jitħaddem dan il-Kunsill. Jakkumpanjaw li deputat mexxej kien hemm il-Ministru għat-Trasport Ian Borch u l-kandidat Laburista Chris Grima. Intant, il-Partit Laburista kellu wkoll laqgħa ma' diversi għaqdiet ambjentali fejn ġew diskussi l-proposti tal-Partit Laburista f'dan il-qasam. Min-naħa tagħhom dawn l-għaqdiet ukoll għamlu diversi proposti l-aktar fejn jidħol ix-xahar f'pajjiżna. Takkumpanja lid-deputat mexxej kien hemm il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramon Attard.